Il-Milsen Phoenicio Punicum, magħruf ukoll bħala l-Grammatica Melitensis jew il-Grammatika tal-Malti, huwa wieħed mill-aktar kotba importanti fl-istorja tal-Malti u x-xogħol ewlieni ta' Michel Anton Vassalli. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Olvin Vella sabiex japprezza aħjar l-importanza ta' dan il-ktieb. Il-Milsen huwa grammatika ta' Vassalli, l-ewwel grammatika stampata bil-Malti. Il-valur lingwistiku tagħha huwa li hija mibnija skont l-istudji tal-Arbi, josserva l-awtur l-istruttura tal-Malti, pereżempju ħadd qabel ma kien innota li plural bħal klieb jaqbel ma ta' srib u trif u tfal. Il-forma hija wieħed, tnejn, a twila tlieta. Wieħed, tnejn, tlieta huma ir-radikali tal-kelma l-erq. Il-qa twila jew il-iqe hija il-vokali li issiba dejjem f'dik il-forma. Michel Anton Vassalli induna li il-plurali miksurin fil-Malti hemm qatt minnhom kollha b'forom partikolari u jikklassifikhom jażilhom skont il-forma. Mela jekk inti għandek plural bħal ħbula, plural ta' ħabel, huwa qal araw ftit raħal irħula, bal bawla li fi żmienu kien jgħiduha bħula. Għandek jiġifieri wieħed, tnejn u twila tlieta a. Wieħed, tnejn, tlieta huma l-eruq u l-bqija huma il-vokali twal u osra. Dak huwa l-akbar kontribut tal-Milsen ta' Vassalli li toffri lill-qarrejja l-istruttura tal-Malti meta tistudja il-grammatika ta' Vassalli. L-ewwel waħda jisimha il-Milsen, it-tieni waħda jisimha Grammatika della Lingua Maltese, l-ewwel waħda stampata bil-Latin, it-tieni waħda stampata bit-Taljan, ikollok tosserva illi il-Malti għandu il-melodija tiegħu, il-Malti għandu ir-ritmu tiegħu, għandu forom. Kollox jitqies skont il-forma. F'ċertu sens hemm il-loġika tal-ħaġa. Vassalli huwa magħruf bħala Missillis Malti għal żewġ affarijiet. L-ewwel nett għaliex hu kien l-aktar wieħed li argumenta favur il-promozzjoni tal-lingwa tagħna u l-użu tagħha fuq sma differenti, bħal-użu tagħha fil-Knisja, fil-qorti, fl-edukazzjoni. Imma Vassalli huwa wkoll Missillis Malti għaliex waqqaf l-istudji lingwistiċi. Jiġifieri meta Vassalli ikkontribwixxa bil-grammatika hemmhekk huwa s-settja standard. Ma tistax wara Vassalli tipprova tagħmel grammatika ta' kafkaf għaliex hu l-istudju li għamel tant kellu livell għoli, tant kien ta' kwalità tajba li jekk rid toffri alternattiva, rid bil-fors tagħmel xi ħaġa aħjar minnha li sabuha diffiċli in-nies ta' warajh. Fil-fatt, ftit nies komplew jibnu skont il-grammatika ta' Vassalli anki għaliex Vassalli kien jaf l-Arbi u bena kollox fuq l-istruttura tal-erq u tal-forom. Kif nagħmlu llum fl-iskejjel tagħna. Aħna llum nimxu skont Vassalli mingħajr ma noqogħdu ngħidu lill-istudenti. Min ġie wara Vassalli kien jgħix fi żmien meta it-Taljan kien il-lingwa barranija dominanti f'Malta. U mhux dejjem aċċetta din il-proposta ta' Vassalli li l-Malti taraf in-natura semitika tiegħu u allura nsibu nies poeti kbar bħal Ġal Anton Vassallo li meta jiġi biex jikteb bil-Malti, jikteb bil-Malti taljanizzat, ħaġa li Vassalli kien assolutament kontrija. Bis-saħħa tal-Milsen, l-istudji tal-Malti ħadu żvolta oħra.
Din nitkellmu fuq il-Malti bħala lingwa sħiħa, bħala lingwa li tista' tistudja, bħala lingwa li għandha tinteressa lill-Arabisti għax jistgħu jqabbluha ma' djaletti storiċi Arab oħra. Jiġifieri il-grammatika ta' Vassalli tatna opportunità biex nattiraw lejn il-lingwa tagħna l-istudjużi, il-filologi li setaw iqabblu il-Malti bħala lingwa sħiħa ma' lingwi magħrufin semitiċi oħrajn. Fi żmien il-Karnival niltaqgħu ma' bosta tradizzjonijiet li jiċċelebraw il-bluwa u l-fruwa tal-ħajja. Fosthom il-qarċilla, tradizzjoni poetika li tmur lura diversi sekli u li se jkellimna dwarha l-Professur William Zammit. Il-qarċilla kienet il-verżjoni teatrali ħansejħilha hekk tal-popolin fil-kuntest karnivalesk. Mela inti kellek il-karnival fil-passat, ħanibdew fi bil-Lord ta' San Ġwan, Kavalli ta' San Ġwan, il-karnival kien landmark importanti ħafna. Il-karnival kienet waħda mill-festi fejn il-poplu kien jifraħ, il-poplu ħajmur il-belt, il-poplu ħajċelebra, illa l-xumbat wara għandek naturalment l-40 jum tar-randan sa' mastinenza, etc. Il-karnival fil-passat, il-sinifikat tiegħu kien ferm iktar importanti mill-li llum. Illum sar kważi nazzarda ngħid festival turistiku iktar minn ħaġa oħra. Fil-kuntest tal-karnival storiku għandek it-teatru. Għandek it-teatru tal-klassi għolja, it-teatru tal-elit. U hemmhekk allura għandek il-ballijiet, għandek it-teatrini, għandek il-fares, għal-kavallieri u għal-Maltin ta' klassi għolja. Il-qarċilla mhux qed issir fit-teatru, il-qarċilla qed issir fit-teatru tat-triq. Essenzjalment kienet id-daħqa tagħha kienet kuntratt ta' dota. Mela inti għandek xi ħadd illi huwa n-nutar, għandek l-arus, għandek l-arusa, għandek il-membri tal-familja, għandek il-ġema madwarhom u dan il-nutar finta ħansejħulu hekk qiegħed jaqra il-kitba taż-żwieġ. U ċ-ċajta hemm qiegħda, allura tibda jgħidlek mela l-missier bħala dota lil bintu sejtija siġġu bi 3 saqajn. Sodda mingħajr twavel. Dat tip ta' humor ħanajdulu hekk. Naturalment, inti trid tara il-kuntest ta' żmien u hawnhekk jidħol l-element interessanti wkoll. X'kien idaħħaq 200 sen ilu? L-approach kif inbidel, x'kienet ċajta li tinkludija ġol qarċilla. U allura għandek dawn id-dokumenti. L-eqdem waħda li għandna li nafu bija li għadha teżisti tmur lura għall-1760. Miktuba bil-Malti, fil-kuntest lingwistiku Malti hija waħda mill-iktar dokumenti importanti il għaliex Malti tal-1760 huwa rari, ma tantx għandna kemm stampat u kemm manuskritt, imma għandna traskrizzjoni ta' din il-qarċilla, ta' karnival partikolari. Għamilha ċertu Felice De Marco, li kien awtur ta' kodba, eccetera, u allura għandna din il-qarċilla għandek anke pereżempju element vulgari fiha, jiġifieri inti għandek ċertu ċajt vulgari fiha wkoll. Ejjejn illi tiftaħ tieqa fuq il-Malti u l-poplu fis-seklu 18. Kultant naħsbu li dawn kienu kollha għaddisinu dal-affarijiet kollha. Il-qarċilla baqgħet sejra, ġifieri baqgħet tradizzjoni anke fis-seklu 19, fi żmien l-Ingliżi, eċċetera, għandna numri ta' testi. Dal-aħħar ħanajtek reġa' ġiet irxuxtata u qed ikun hemm ħafna interess fil-fatt għaliha. it-testi li għandna sissa tal-Qarċilla żgur mhumiex it-testi kollha. Jiġifieri għadna qed niskopru ma ninsewx, il-Karnival kien isir kull sena. Jiġifieri min jaf kemm hemm materjal ieħor illi għad irid jinstab.
Il-problema hija dejjem illi qed nitkellmu fuq materjal dak li ngħidulu materjal efemeru. Jiġifieri materjal ta' pamphlets, libretti żgħar marbutin ma' okkażjoni partikolari illi once li dik l-okkażjoni spiċċa, once li karnival għadda, dal-materjal ħafna drabi jintrema. Jiġifieri jiena dejjem ngħid dal-materjal ħafna drabi isalva bil-kombinazzjoni. Anke fil-kollezzjonijiet nazzjonali kemm Malta kemm barra, dan il-materjal huwa l-iktar materjal skars. Jiġifieri hemmhekk żgur illi hemm lok illi iva f'libreriji, f'arkivi wieħed jista' jsib anke forsi kopji manuskritti, anke f'kollezzjonijiet privati bla dubju, ta' dawn it-testi tal-Arċilla. U ħanarġa' ngħid interessantissimi illa lix huma veru letteratura tat-triq, letteratura tal-poplu, il-letteratura umoristika, il-letteratura ċajtiera kif evolviet matul iż-żmien. It-tieni gwerra dinjija ġabet magħha bosta traċedji umani. Fost l-aktar dokumentati hemm dik ta' Anne Frank, tfajla ta' 15-il sena li nqatlet minn Nazisti u li ħallit warajha djarju dettaljat. Dan id-djarju issa ġie tradotta lil sinna wkoll. Anne Frank kienet tfajla Ġermaniża ludija, bint ex-bankier u kienu jgħixu ħajja normali fi Frankfurt. Però meta fil-1933 Hitler ħataf il-poter, kellhom jaħarbu għall-Olanda li dak iż-żmien kien għadha neutrali. U hemmhekk għexu ħajja normalissima, it-tfal marru l-iskola, allura Anne ma baqgħetx titkellem Ġermaniż imma issa bdiet titgħallem l-Olandiż u ma sħaba l-Olandiż kienet titkellem. U bdew jgħixu hemmhekk kuntenti. Imma ġara illi fl-1940 Hitler daħal fuq l-Olanda minkejja l-istatus neutrali li kellha u wara ftit bedew il-ħruxijiet kontra ħafna nies imma prinċipalment kontra l-lut. U allura missiera li kien jara fil-bot għallhom hawn m'għadux postna, jeħtieġ imorru nistaħbew. U din hija l-moħba li qed issemmi Anne f'din is-silta. Kienu ftit kmamar, post veru żgħir, fuq l-imħażen u l-offiċini tal-kumpanija ta' missiera. Margo u jien bdejna nippakkjaw l-iżjed affarijiet importanti li kellna f'basket tal-iskola. L-ewwel ħaġa li deffist kien dan id-djarju. U wara rollers, imkatar, kodba tal-iskola, petne u xi jittri antiki. Peress li l-ħsieb tal-moħba fejn nisparixxu inkwitani, daħħalt fil-basket l-iżjed ħwejjeġ strambi imma ma jiddispjaċinix. Għalija l-memorji ifissru iżjed mill-ilbisi. Peress li jiena bl-Olandiż ma nafx, kelli nuża traduzzjoni. Issa ġeneralment kif qaluli tal-Anne Frank House stess ta' Amsterdam huma ma jieħdux pjaċir meta traduttur jittraduċi minn traduzzjoni oħra jħobbu li imur dritt fl-oriġinal. Però teżisti dak li ngħidula bridge translation, traduzzjoni tal-pont, fejn inti li taqbad lingwa, fil-każ tiegħi jaqbad l-Ingliż, u jservi bħala pont bejn it-traduzzjoni li tittamel u l-oriġinal. U dana kien il-ktieb li traduċejt minnu li hija l-edizzjoni definittiva u li hija ta' Susan Masotti u hija l-edizzjoni li l-Anne Frank House tirrikonoxxi. Diffikultajiet kien hemm ħafna għaliex bħal ma jaf kull traduttur jintaqa' ħafna sfidi. Jista' jkun illi fil-oriġinali kollok kelma u fil-traduzzjoni, fil-lingwa li titraduċi fiha, ngħidula l-lingwa tal-mira, ma jkunx hemm. Allura inti tittara kif se tirranġa. Xi kultant ikollok bil-maqlub, ikollok iżjed minn għażla waħda. Allura inti trid taħseb
u anki xi kultant tagħmel paragun ma xi vokabolarju li jużaw tradutturi bħalek imma f'lingwi oħra biex inti wara li ħsibt sew tagħmel għażla informata. F'dan il-ktieb hawn ħafna iżjed għaliex jiena barra milli qabatt lilu u traduċejtu ġifieri d-diarju il-kemtejn qabel u l-kemtejn wara li kitbet Susi Mesotti u li jien qalibthom għal-Malti. Però għandek ukoll daħla interessanti tal-professur Oliver Frigieri li jitkellem dwar il-valur tad-diarju u x'jaħseb hu fuq din it-tradizzjoni. Naħseb għandha tkun ta' interess. Imbagħad hawn nota tiegħi fejn ktibt u spjegajt il-proċess tat traduzzjoni li użajt. Ta' interess ukoll għal-qarrejja huma set ta' noti, meta ngħid set hemm fuq 200 nota, li jispjegaw eżatt x'ridet tfisseren b'ċertu kliem. U jien bqajt insegwi sew x'ġara lill-personaġġi li semmijan u anki lill-postijiet sakemm il-ktieb baqa' f'idejja. U żammejt f'moħħi li jien qed nikteb għal-Maltin. Allura meta kien relevanti, għamilt paragun ma' xini tajten li kien qed jiġri lilhom ma' x'kien qed jiġri Malta dak iż-żmien. Wara dak, żidt kapitlu ieħor li semmejtu fatti, kontroversi u aġġornamenti u f'dana segwejt x'ġara mill-ktieb issa bħala ktieb. Minn mindu missiran xtaq li jippubblikah sal-ġurnata li baqa' f'idejja. Margo imliet il-basket tagħha bil-kodba tal-iskola. Marret iġġib ir-rota u b'mib fuq quddiem saqu lejn x'imkien assolutament mhux magħruf. Tal-anqas hekk der li jien peress li kont għadni ma nafx fejn kienet tinsab il-moħba tagħna. Ma nafx kif ngħidlek, kif nista' nħares f'għajnejk, nlisten dak li nħoss. Fl-2020, il-kantawtriċi żagħżugħa Marilyn Aquilina rebħet l-Anja tal-Poplu u sal-lum għadha tħarbex, tikkomponi u tkanta l-kanzunetti tagħha stess. Marilyn iltaqet mat-tim tagħna sabiex taqsam magħna xi riflessjonijiet dwar is-sena tal-kitba. Niltaqgħu x'imkien għal-kwiet il-bogħod mill-konfużjoni u l-inkwiet. L-iktar tema komuni li tista' ssib fil-kanzunetti tiegħi hija l-imħabba. Però aspetti differenti ta' mħabba, jiġifieri mhux biss relazzjoni bejn raġel u mara, relazzjoni bejn il-ħbieb, it-telfa tal-imħabba, meta tara l-imħabba ma tirnexxix, kemm f'aspett ta' relazzjoni bejn żewġ minn nies u anke f'aspett ta' familja. Nitrattaw wkoll ħafna n-nostalġija, imma naħseb l-iktar tema, it-temi jiġu minn dak li nkun qed nesperjenza jiena stess, jew anke dak li nkun għaddejt minnu meta kont iżgħar. Terġax tennili li għajtek għax għadek ma rafx kif il-font imbiti innodos inħolli rimors. Għalija il-lingwa Maltija toffri modijiet oħra ta' kif nesprimi xi ħaġa li hija komuni, eżempju jekk jiena nixtieq nikteb fuq l-imħabba bl-Ingliż ħafna kanzunetti diġà miktubin u li anke l-espressjonijiet huma diġà forsi użati żejjed. Allura il-Malti jagħtini dik l-opportunità li nipprova xi ħaġa ġdida u li niskopri wkoll ta' kif nista' ngħid xi ħaġa li imdorrijin nisimgħuha bl-Ingliż imma b'mod differenti u b'mod ġdid. M'għandix iktar x'nitlef għax id-din
L-esperjenza tiegħi fl-Anja tal-Poplu kienet esperjenza unika u stramba li kisritni u kabritni. Dik is-sentenza fiha ħafna xtomot u kieku konna kafe kont nitkellem fuqha u nibqa' għaddejja nitkellem fuqha u żgħada u anke aktar. Kienet unika u stramba il-format tal-Anja tal-Poplu kienet differenti dik is-sena minħabba l-pandemija. Jiġifieri sfortunatament ma kellix opportunità li niltaqa' mal-parteċipanti l-oħra. U fl-istess ħin anke ħabba fek tatni iktar spazju nkun waħdi dik l-esperjenza. U l-fatt li applikajt b'kanzunetta li dak iż-żmien irreflettit dak li kont qed ngħaddi minnu, ġifieri meta kont qed nipprepara l-kanzunetta anke fil-filma nippreparaw għall-filmat ukoll, kont qed inkanta xi ħaġa li jien kont qed ngħaddi minnu dak il-ħin stess. Allura dik ġellitni nħossni vulnerabbli u minkejja li kienet esperjenza solitarja ħafna, stajt inkun miegħi innifsi, stajt nitgħallem nipproċessa dawk l-emozzjonijiet u anke nitgħallem inkun sinċira miegħi innifsi għax dik fl-aħħar mill-aħħar hija xi ħaġa importanti għalija. Albert M. Cassola kiteb f'diversi ġeneri u jibqa' magħruf l-aktar għar-rumanz It-tfajla bil-fjur fuq sidira. It-tim tagħna ltaqa' ma' Arnold Cassola, bin Albert, sabiex isir jaf lil dan l-awtur aktar mill-qrib. Missieri twilet il-belt, huwa belti, u gburi l-gbelti, gburi ħafna blem, Cassola l-aħħar isma ta' Merilux, dik għal Marija, ġenerazzjoni li importanti kien it-tieni isem Marija. U missieri beda jikteb bżajr, missieri għal-kontrar tagħna Louis Johnny Marks, per eżempju, kien minflok italofobu, iħobb Italjani u iħobb l-insin Taljan, apparti l-insin Malti, naturalment. U missieri beda jikteb minn tifel, ġifieri jiena għandi ġa pubblikazzjonijiet tiegħu ta' 13-il sena, ta' 14-il sena fil-gazzetti bit-Taljan u bil-Malti. Kien kiteb bosta oqsma tal-letteratura Maltija, nistajt kważi kollha, ngħidu ma kien jeċċelli fl-ebda minnhom, dejjem kien hemm xi ħadd aħjar minnu fil-qasam tal-poeżija, fil-qasam tal-novelli, fil-qasam tal-romanzi, fil-qasam tat-teatru. Imma miss il-ġeneri kollha huwa l-awtur pereżempju tal-ewwel ktieb modern bil-Malti għat-tfal, Ġoġo Rummina, li nkiteb ġie pubblikat fis-sena 40. Dana ġifieri huwa magħruf, ġifieri anki hemm nies bħal Trevor Zara jagħtu t-tribut tagħhom lill-missieri bħala l-ewwel kittieb modern tal-kotba tfal. L-iktar naħseb li kien jinteressak kien il-teatru, kiteb bosta plays li niftakar anki meta kont żgħir jiena kont indur magħhom tal-linja bil-private l-Orfeum niftakar dat tip ta' teatri. Kien għallim naturalment u kiteb 4 romanzi, insomma għandu ħafna l-istess, hemm l-Albert Cassola Collection l-Università ta' Malta, ġifieri jiena għandi l-cuttings ta' dwar missieri minn 1929 il-qudiem, huwa twilet fil-1915. Ġifieri minn 14-il sena kien iżomm kollox. Jaqta l-gazzetti, waħħalhom biċċa xogħol kull darba. Ġifieri donajna daw kollha lill-Università ta' Malta felu il-100 sena mit-twelid tiegħu. Naturalment, ħa anki xi premijiet, kien ħafna minn pereżempju onorifiċenzi minn barra minn Malta, mill-Italja speċjalment. Naturalment l-ola waħda hija li sar Cavaliere, ġie nominat Cavaliere Uffiċjali della Repubblika Italjana mill-President Giuseppe Saragat tal-Italja. F'Malta kien membru tal-Akkademja tal-Malti, kien rebaħ ukoll l-Ines Trophy li kienet il-trofew għal kitba letterarja għad-unur ta' Ines Soler tat-teatru. Rebaħ ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb
bil-ktib postumu tiegħu, bil-romanz postumu tiegħu, dak li sibna kollu tajpjat lesa ħarrik fuq l-iskrivanija tiegħu l-għada li miet, it-tfajla bil-fjur fuq sidira. Li huwa miet fil-1974 ġi pubblikati dili fil-76 u kien rebaħ il-Premju Nazzjonali tal-Ktib. Din hija l-ewwel paġna ta' Ġoġo Rummina, ir-rumanza tfal li għadu popolari sal-lum u li fl-1993 kien intuża meta saru l-ewwel edizzjoni tal-Pajjiżi Żgħar tal-Logħob tal-Pajjiżi Żgħar f'Malta, iċ-ċerimonja tal-ftuħ kienet ibbażata fuq dan il-ktieb. Taraw il-filmati llum issibuha. U naraw min hu da Ġoġo Rummina u kif twilet l-immaġinazzjoni fertili ta' missieri. Darba waħda ma niftakarx kemm ilu, kien hemm f'nofs il-Baħar Mediterran gżira ċkejkna jisimha Malet. F'nofs din il-gżira ta' Malet kien hemm wesa kbira u sewwa sew f'nofs din il-wesa kienet tinstab daqsxejn ta' ġnejna mimlija siġar sbieħ. U fin-nofs ta' din il-ġnejna tfewwaħ bi fjuri ta' kull lon u bi frott ta' kull xorta kienet tinsab siġra kbira tar-rummin. Sewwa sew fin-nofs ta' din is-siġra kien hemm rummina ċkejkna. Imdendla bil-kemm ma' ferar qiegħa ta' zogg żgħir u titbanda l-lawnu lem ma' kull ziffa rieħ, isa se taqgħu ma taqax. Darba fost l-oħrajn qamet tempesta qalila u l-baħar beda tila għal din il-gżira u kien sejri għal-raqa. Il-mowġ waħxi beda jaqbes ix-xtut, jasal fit-toroq, jitla fuq l-oljiet, jinżel bħal xmara l-ġolwidin, ixarrab is-siġar u jifqa l-elejjel kollha u jagħmel il-ħamrija asida. Malet kienet għodda mbelet għal kollox mill-baħar u biss dik ir-rummina ċkejkna f'nofs dik is-siġra kbira ta' nofs dik il-ġnejna f'nofs dik il-wesa ta' nofs dik il-gżira fin-nofs tal-Baħar Mediterran ma laħqitx ix-xarbet. Għax il-baħar siket daqqa waħda donna apposta biex ma jbellax bil-melħ tiegħu lil dik ir-rummina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.